Traċedja, taqsim il-qalb, tarbija ta' 6 xhur tereq fid-dar tagħha stess. Traċedja li seħet kmieni wara nofsinhar il-ġimgħa fit-triq l-Arżnell, San Pawl il-Baħar. Kien l-ħabta ta' sijata wara nofsinhar meta numru ta' tobba u nurses permezz ta' ambulanza kienu msejħa f'San Pawl il-Baħar wara rapport li tarbija allegatament kienet qed tereq f'banju. Sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw kif it-tarbija ngħatat is-CPR fil-post mit-tobba tal-emerġenza qabel ittieħdet b'urġenza l-Isptar Mater Dei fejn kienet fil-periklu tal-mewt fejn sfortunatament tilfet il-battalja mal-mewt ftit wara. Jidher li dan kollu seħħ f'residenza privata fejn it-tarbija kienet tgħix mal-familja tagħha. Għadu mhux ċar jekk fil-ħin tal-inċident l-om kien iċ-ċiddar, iżda jista' jagħti il-każ li t-tarbija kienet viċin iż-żewġ tħuta li possibilment kienu fir-residenza fil-ħin tal-inċident. Dan skont sorsi li tkellmu ma' Net News. Meta kkuntattjati minn dan l-istazzjon kelliema għad-depo tal-pulizija ma kellhom ebda informazzjoni dettaljata x'jgħaddu dwar dan l-inċident għaliex l-investigazzjoni tal-pulizija għadha għaddejja. Dan fil-waqt li nfetħet inkjesta li qed titmexxa mill-Maġistrat Claire Staffraġ Zammit.